daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriċ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jiena s-salvazzjoni tal-poplu jgħid il-mulej. Kull meta jsejħu li mid-dwejjaq tagħhom jiena nismagħhom u nkun il-mulej tagħhom għal dejjem. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Qoddisja b'suffraġġju tal-mejtin Vittoria, Toni u Grezja Tard. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna. Aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha l-misteru tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, dan hu l-kmand li tajt lill-poplu tiegħi u għattilhom. Isimgħu minn kliemi u jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u imxu fit-triq kollha li qiegħed nordnalkom għal ġid tagħkom. Iżda huma ma semewx, ma tawx widien, imxew skont il-fehmiet tagħhom, skont l-ebusija tal-qalb ħażina tagħhom, marru lura flok il-qudiem. Minn mindu missirijiethom ħarġu mill-Eġittu sal-lum, battilhom il-qaddejja kollha tiegħi, il-profeti, kuljum ħabbrikt li nibathomkom. B'dana kollu qatt ma semgħu minni, qatt ma taw widien, anzi websu rashom għamlu għar minn missirijiethom. U int tgħidilhom dan kollu imma ma jisimgħux minnek. Issejħilhom iżda ma jweġbux. Int tgħidilhom dan hu l-ġens li ma jismax leħen il-mulej Alla tiegħu, li ma jilqax il-korrezzjoni, issewwa qab u tbiet minn fummhom. Il-kelma tal-mulej. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimmuh u ninxteħtu qudiemu għal kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttantawni missirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt.
مش li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsu x'qalbkom. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qiegħed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ l-imbikkem tkellem u n-nies staġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu bis-saħħa ta' Beelzebub il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh ridu min għandu sinjal mis-sema. Iżda Ġesu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom: kull saltna maqsuma fiha nfisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll huwa kontra tiegħu innifsu, kif ser iżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jiena bis-seħħa ta' Beelzebub inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Beelzebub u liedkom bis-saħħa ta' min qegħdin ikkeċċuhom, għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi l-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm bniedem qawwi u armat tajjeb jassess il-palazz tiegħu, ħwejġi jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Il-kelma tal-mulej. Mela eżis fis-silta tal-Evanġelju tal-lum naraw lil Ġesu jagħmel miraklu ma' wieħed li kien maħkum mix-xitan. U naturalment ukoll kien mutu. Ma li x-xitan ħareġ minnu ir-raġel fieq u beda jitkellem tant li n-nies staġbu. Imma xi għadewwa ta' Ġesu li kun jassulu biex jarawh jaqbduh f'xi kelma lil Ġesu biex inaqsulu mill-istima li kien qed igawdi Ġesu fost il-poplu, bdew jgħidu li huwa kien qiegħed jagħmel dan il-miraklu bis-seta ta' Beelzebub, il-prinċep tax-xjaten. Naturalment huma attribwew il-mirakli mhux l-seta divina ta' Alla kif tassew kienet, iżda l-seta satanika illi ma kienitx il-verità. Kristu kien qiegħed ikeċċi x-xjaten bis-seta tiegħu ta' Alla. U allura Ġesu irraġuna magħhom u rihom li ma kienux qegħdin jgħidu l-verità. U allura hija ħasra li anke fi żmienna hawn min jasal biex jgħid affarijiet li jkun jaf li mhumiex veri fuq ħaddieħor biex inaqqas forsi r-rispett jew inaqqas l-unur ta' dak li jkun jew il-fama tiegħu jew l-istima. Jalla ħadd minna ma jaqa' f'din il-kategorija ta' nies. Imma nisimgħu li Ġesu jgħid ukoll min mhux miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Dan ifisser li ma nistgħux inkunu newtrali illum ma' Ġesu u għada ma' xitan. F'ċertu tagħlim naqbel u f'ċertu tagħlim ieħor ma naqbilx. Forsi fil-Knisja nżomm ruħi tajjeb
u f'ċertu talim li ma tantx doqqa l-widnejja forsi ma nemnux. Eżis ma nistgħux inkunu fl-istat tal-grazzja t'Alla u barra ix-xjaten u fl-istess ħin fl-istat ta' dnub. Ma jistax ikun. U allura importanti li nirsistu sabiex nibqgħu dejjem ma' Ġesu u qatt ma nkunu mifrudin minnu. Għax kien nkunu mifrudin minnu aħna sambatu. Imma jekk il-mulej ikun magħna, San Pawl jgħidilna, jekk Allu magħna ħadd mu kontra tagħna u jekk għandna lilu għandna kollox. Bil-wieqfa. Ħuti Jeżis induru lejn Alla missierna u mimlien bil-ħeġġa u l-fiduċja fil-ħinina tiegħu inres qudiemu dan it-talb tagħna aħna u ngħidu żur mulej il-familja tiegħek. Żur mulej il-familja tiegħek. Għal poplu Nisrani kollu biex fir-randan jitgħallem jgħix b'kull kelma li toħroġ minn fommok nitolbu. Mulej għal bnedmin kollha li waqgħu l-sira tax-xitan missier il-gideb biex jifhmu li l-ħażen tiegħu diġà jxejjen bil-qawwa ta' Kristu msallab fed-dej tagħna nitolbu. Għal ħutna li jinsabu dubjużi dwar il-fidi tagħhom biex inti tagħtihom kuraġġ fl-ispirtu nitolbu. Għalina sabiex nagħtu widen għal-leħen profetiku li jaslinna permezz ta' dawk li jwettqu r-rida tiegħek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Għati lill-poplu tiegħek mis-sirħanin li jikkonverti lejk b'qalbu kollha biex jaqlam it-tieba tiegħek dak li qed jitolbok bil-fidi bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minni Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsiralina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnu btiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Naddaf mulej lill-poplu tiegħek minn kull tinġis ta' ħażen biex l-offerta tiegħu tkun toġbok u bedu mill-qerq ta' kull fira inti li wettu il-għena tassew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddis
Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Inti ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina drawet il-ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk malaqtajja bla anġli, aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċitu. Smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewit. Birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jint u salvatur tad-dinja. Bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadejja tiegħek Vittoria, Toni u Grezja għat-tard li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek. Ekku kol f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو مع كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil mnuħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lina li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Allah. Neżajt mill-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, iva saltanin, en fuq l-art fis-sema.
من قلبي ريت القيمك ومولهي بمحبتي ريت القيمك وفدي على دايم تا دايم نبقى نحبك وعليا ميتين وحدك بيس هايتك هايت مش ليلي بيس لهني نولي ليك جسو ريت القيمك زايد بالجميل والمايستها باشيت راسك بوميلتها من داوست السفري يهلا توتان حبيتهم فو اكستس دوبيتي رفايت متا بيتو يرشوشتايت يبهس هالتانين انفو فوق الارض في السما من قلبي ريت القيمك ومولي بمحبتي ريت القيمك وفدي على دايم تا دايم نبقى نحبك وعليا ميتين وحدك بيس هايتك هايت مش ليلي بيس لهني نولي ليك جسو ريت بالوقفة نيدو الطلبة تجسو مسلب أونينو جسو محبوب تيي مشخوط قدام البرزنسة تيك نطالبك بلزت حرارة لتستامبا في القلب تيي سنتمنتي تا فيدي تا تاما تا محبة تا دولور تا دنوبيتي تا بروبونمنت لما نوفنديك التزيد في الوقت اللي بالمحبة سير نجيب قدام عينيا الخمس بياجتيك ونبدأ من داك لقال فوقك القديس بروفيتا دافيد نفدوا لي ايديا ورجليا وادوا لي قدمي كله نطلبوا مولاي انت تتمانا بدن الساجرامنت مقدس في التيباتية كاتينا دايم العينونة بيش بالسخة تدونا المستير قديسة وبالمجيبة تايبتانا نكسبوا الفروت الفدوة لتايتنا بكريستو سيدنا المولاي معكم يبارككم الله اللي يستا كلش المسير لبن والسبيرتو سانتو فاكينة ملكية لوم دين بينا في دباتيها فوق صليب مدندل تاني لوم القلب مقسومة راكلي مرار بلوجيني تبوما نفت سيف النيكر مروا في الباتش تا كريستو